Son that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Mela, ħanaqraw Salm 128, għanja tat-telat, mela kienu jkantawa din u mawtilajn pellegrinaċ lejn Ġerusalem, tafu li l-lut kienu obbligati l-irġiel għall-inqas minn 25 sena l-fuq li jitaraw Ġerusalem 3 darbiet fis-sena biex osservaw il-festi tagħhom. U flok ma kienu jqogħdu jgħidu fuq in-nies u mawtilajn, kienu jqogħdu jkantaw il-Alla. Ġerusalem, għanja tat-telat. U ma serin lejn Ġerusalem. U flok ħini ħanajt imbierek, għax dik jak il-propja kelma. Ma nafx għaliex fit-translation tagħna għandna ħafna drabi fejn hemm imbierek jew barka hemm għena. Imma rrid nagħmilha ċara di. Okay? Peress li ħanipritka fuq il-barka talla, hawnhekk li jgħid huwa blessed. Blessed, okay? Mela, imbierek kull min jibża mill-mulej u jimxi fit-traqat tiegħu. Għax inti jkun mix-xogħol ta' idejk, imbierek int u jaħbatlek tajjeb. Martek tkun bħal dilja li tagħmel il-frott fl-irkejjen ta' darek u liedek ikunu bħal xitlel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ara, kemm imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej? Il-mulej jbierkek minn Sion. U int tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Iva int tara u li tul liedek Islim fuq Izrael. Kemm il-darba jsemmi l-kelma barka jew imbierek eba darbiet. Tas-Salm fil-ċokon tiegħu jispjega kemm il-barka vera fejn tinsab. Tinsab għand dawk in-nies li jibżgħu minn Alla u xogħol li jimxu fil-kmandamenti ta' Alla iberikom materjalment u anke spiritwalment. Meta Ġesu der quddiem Ajfa fil-proċess biex jgħaddi ġuri. Il-Għażiż il-Kbir saqsih mistoqsija diretta u qallu inti bin l-imbierek għax il-lut ma kinux iħobbu isemmu l-isem tal-Alla għax hemm xejn kif sikwit nagħmlu aħna. Ma l-Alla sikwit kienu jirreferu bħala l-imbierek. L-imbierek. Xi tfisser din? Illi Alla u l-imbierek. Anke l-Apostlu Pawlu jgħid illi jgħid lil Timotju li għandu jħares il-kmandament bla teba u bla ħtija sad-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Li jurja f'waqtu is-sovran imbierek waħdini. Is-sovran huwa il-monarka, is-sultan il-kbir. U jsejħlu imbierek waħdini, huwa l-uniku sultan. Infatti jsejħlu is-sultan ta' Slaten u sit is-sidin. Alla huwa l-imbierek, Alla huwa suffiċenti fih innifsu, m'għandu bżonn lil ħadd u lil xejn. U infatti meta ħalaq l-univers u ħalaq il-bniedem, Alla ried ibierek. Alla ried jikkomunika l nnifsu, mhux għax kellu bżonn xi xirka jew xi ħaġa. Imma għax huwa l-imbierek irid illi iwassal il-barka tiegħu lil-ħlejjaq tiegħu. U infatti meta naqraw fil-ktib tal-Ġenesi naqraw li anke n-nies mill-antik net, Noè per eżempju, immedjatament wara li ħareġ mill-arka u bierek li tlet uliedu, Xem, Ħam u Ġafet. Simgħu kif il-barka tiegħu fuq wieħed minnhom. Ġenesi 9:26. U qal ukoll imbierek ikun il-mulej Alla ta' Sem. Noè ġifieri qed jarfu li huwa l-imbierek u qiegħed iva qiegħed fit-talba tiegħu, fix-xewqa tiegħu, qiegħed jgħid illi Alla huwa l-imbierek. Din l-arfien ta' Alla bħala l-imbierek
Alla li huwa komplut, huwa sodisfat bih innifsu. In-nies tal-antik għarfuha. Illum naħsbu l-kontra. Illum naħsbu li Alla għandu bżonna. Hekk naħsbu, ħafna drabi bir-raġunament ta' naħsbu li Alla għandu bżonna, Alla m'għandu bżonna. Kollox huwa tiegħu u aħna għandna bżonn lill-Alla. Għax aħna fih ngħixu, nitħarku għandna l-eżistenza tiegħu. Alla jgħaddi infatti mill-eternità għex u eżista mingħajrna. Imma mill-mument li Alla ħlaq id-dinja u kull ma fiha, id-dinja tiddependi fuq. Wara tajjeb li nirrealizzaw li Alla huwa l-imbierek. Alla huwa s-sors ta' kull ġid, ta' kull barka, ta' kull għana. Għandna il-każ tal-għaddej ta' Abram li batu fuq faċenda importanti. Batu l-Mesopotami biex isib tfajla għat-tifel tiegħu Iżak. L-lum m'għadniex nagħmlu hekk. Imma dana wasal u xinraq li tfajliet li kienu rajja ħerġin biex jisqu l-imriħal tagħhom. Dana infex jitlob il-Alla u għallu dik it-tfajla li min rajja toffri li nixrob u anke li tisqi l-ġimla tiegħi dik tkun it-tfajla li inti għażilt għal Iżak. U għawek naqraw li r-raġel imbagħad miel rasu jew baxxa rasu u qiem lill-mulej u qal imbierek il-mulej Alla ta' Sidi Abraham li ma ħallix nieqes mill-ħniena u s-sewa tiegħu lil Sidi u li l-mulej mexxini mit-triq lejn dar ħut Sidi. Dan probabbilment jismu Eliezer bierak il-Alla għaliex wera Alla bil-provi bil-fatt kif ġraw iċ-ċirkostanzi illi iggwidaħ ma ħallihx jaffeċ għal rasu. U għalhekk dal-qaddej ibierek il-Alla b'risponsorjal għal-tjieba li Alla wera miegħu u ma' Sidu Abraham. Ġifieri Alla huwa s-sors perenni, s-sors etern u kontinwu għalina ta' kull barka, kull ħaġa tajba illi aħna ingawdu. Jekk inti taf taħfer, jekk inti taf tħobb, tħen, dawn l-abbiltajiet, dawn il-kapaċitajiet huma l-barka tal-Alla fik. U qatt ma nikkonsidraw bħalli kieku li jien nista' apparti minn Alla nagħmel xi ħaġa għall-avvanz tiegħi nnifsi. Huwa Alla li jbierek il-bniedem. Mill-ewwel paġna fl-Iskrittura appena Alla ħalaq id-dinja u beda mbagħad ifornija bil-varjetajiet enormi ta' annimali, rettili, anfibji, tjur, ħut. Alla bierek il-ħolqien tiegħu, Alla berikom. U qal ferra u oqtru mlew l-miet fl-ibħra u ħajoqtru t-tjur fuq l-art. U għada sal-lum din il-barka, l-annimali li jiżedu fuq l-art li jagħtuna pjaċir ħafna minnhom. Ma Alla meta ħalaq ukoll il-bniedem, immedjatament malli ħalqu Alla bierek il-bniedem. It-tbissima tiegħu kienet fuq Adam u fuq Eva. U qalilhom infatti Alla berikom u qalilhom Alla xi tfisser il-barka allura dan li ħajjajt hawnhekk ara. Nislu u oqtru u imlew l-art u ħakmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u fuq tjur tal-ajru fuq il-bejjem kollha li tħarku fuq l-art. Dik l-barka li Alla għamel il-bniedem viċi reġġent fuq l-art biex naħdmu fuq l-art. Fismu bħalma il-gvernatur Ingliżi Maitland u l-oħrajn kienu gvernaturi f'Malta pero kienu jaħkmu il-pajjiż għan-nom tar-reġina fl-Ingilterra. Il-barka tal-Alla fil-bidu tal-ħolqien kienet illi aħna insaltnu fuq l-art fismu u għall-glor tiegħu. Ovvjament il-bniedem moġbux dan l-arranġament u ħasab illi jista' jkun sit u jaħkem u jikkontrolla apparti minn Alla. U allura mal-barka tal-Alla li għadha tidher sal-lum hemm ukoll is-saħta. Misħuta tkun l-art minħabba fik. Xew koll li tnibbitlek il-jiem kollha ta' ħajtek, baraq ġbinlek, taqla xtiekol.
għax inti trab kont u le trab terġa' tmut. Ġifieri illum hawn taħlita ta' barka u saħta. Il-realtà hi li Alla li għadu mhux biss jinnamra, mhux biss ifittex imma wkoll li jsib u jiġbed il-bniedem lejh. Sabiex ibirku. Fl-istess ħin naraw l-effett tas-saħta li l-bniedem ġab fuq innifsu. Illi inevitabilment meta l-bniedem issepara ruħu mill-xirka ma' Alla ġab is-saħta fuq innifsu. U jekk iridu nifhmu allura x'inhi l-barka tal-Alla, hija l-kontra, hija l-kuntrarju tas-saħta. Meta s-saħta hemm pronunzja negattiva fuq rasek. Hemm l-għadab tal-Alla fuq hekk. Imma l-barka mitbissima tal-Alla fuq hekk. L-approvazzjoni, id-dikjarazzjoni ta' Alla illi jagħmellek il-ġid. Illi jagħmellek il-ġid, illi għanik. U allura ħafna drabi meta Alla jitkellem illi ħajbierek, ħafna drabi jispjega ruħu x'inhi dil-barka fl-istess kuntest jurina illi x'tip ta' ġid se jagħmel lill-bniedem. Għandna l-każ ta' Abraham, illi Alla qallu oħroġ minn artek u minn niesek u minn dar missierek. Lejn l-art li se nurik. L-ewwel qabel kollox Alla qed jgħidu emmen fiha. Afdani. Inqala minn dak il-post komdu li tgħix fih u l-Mesopotami kienet post ċivilizzat u avvanzat ħafna dak iż-żmien. Ħafna. Wal qallu, mela inqala minn pajjiżek u mur fart li ma qallux xarti fejni kemm il-bot xejn. Alla qed jgħidu ibda biex tafdani. U nagħmel minnek ġens kbir u nbierkek u nkabbar ismek u inti tkun barka. Għadha xejn. Appena aħna nirrispondu bil-fidi f'Alla, Alla jibda biex iberrikna. Kif? Billi ikattarna u mhux biss nirċievu barka minn għandu, ma nkunu barka għal ħadd ieħor ukoll. Abraham kien imbierek minn Alla u sar barka għal ħadd ieħor ukoll. Sar barka għal ħadd ieħor ukoll għax nafu illi finalment Ġesu Kristu huwa bin Abraham. Il-Messija tagħna illi kisbinna salvazzjoni huwa dixxendent ta' Abraham, l-imbierek ta' Alla. L-istess ħaġa jgħid Salm 28 vers 9 fejn jgħid salva l-poplu tiegħek u bierek lil wirtek, kun ir-raj tagħhom u irfaħħom għal dejjem. Fl-istess sentenza David qiegħed jitolbu lil Alla biex iberikhom kif billi salvhom, billi jgwidhom ikun ir-raj tagħhom, billi jproteġihom. Din l-barka tal-Alla illi Alla partikolarment ma' niesu jurija u jagħtiha il għaliex huwa Alla li jżomm il-patt. Alla li jżomm il-patt meta il-poplu Ludi kien mal-frontiera tal-Kanan walla waslu biex jitlu. Kemm jaqsmu l-Ġordan u jitlu, u Mosè fl-aħħar ta' ħajtu qed ikellimhom u qiegħed ifakkarhom fil-ġid kbir li Alla millhom illi ħarriġhom mill-Eġittu m'għadhomx il-sira huma nazzjon għalihom. Tajjeb, u Mosè fl-aħħar messaġġ tiegħu lill-poplu Ludi jgħidilhom u jiġu dal-barkiet kollha fuqek u jilħquk jekk tisma' leħn il-mulej Alla tiegħek. Il-barka tal-hija marbuta intimament mal-ubbidjenza tagħna. Diment li aħna nobdu lill-Alla, id-tbissima tiegħu ħad tkun fuqna. Alla ħadina suċċess, Alla ħajmexxina, Alla se jhu pjaċir bina, imbierek tkun fil-belt, imbierek tkun fir-raba, imbierek ikun frott ġufek, frott tartek, frott il-bejn tiegħek, il-friet tal-baqar tiegħek, il-friet tan-naċ tiegħek, imbierek tkun l-qoffa tal-ħobs tiegħek, il-maġġa tiegħek, u jkompli jsemmi imbierek. Kollha riżultat tal-patt li Alla stabbilixxa bejnu u l-poplu tiegħu. Għax ħabbhom. Imma Alla allura din l-imħabba li huwa tagħna gratis. Alla jridna li aħna nirrispondu għaliha. Vers 8 jkompli jgħid il-mulej jordna il-barka li tkun fuqek. Jordna. Alla sovran illi kelmtu hija bonfatt. Alla jordna l-barka tkun fuqek. F'kull ma tmitti dejk għalih u jbierkek fl-art li l-mulej Alla tiegħek se jagħtik u jagħmlek il-mulej ir-ras u mhux id-demb.
tkun dejjem minn fuq u mhux minn taħt. Jekk tisma' l-kmandamenti kull darba l-Musa jgħid, jekk tisma' leħen il-mulej Alla tiegħek. Nafu sewwa li l-poplu ludi ma tantx żamm il-patt. U Alla kellu jurjhom is-sawt. Finalment kellu jkeċċihom l-art. Infatti Musa qalilhom jekk ma tobdux il-mulej, l-art tobżoqkom. Tivvomtakom. Tirriġettakom. U infatti hekk ġara. Il-poplu ludi li Alla qiegħdu bħal quċċata. Il-mimmi ta' għajnejh spiċċa biex ġie kalpestat maħud fil-jasar għax ma baqax jobdi lill-mulej. Alla irid ibierek il-poplu tiegħu, irid ibierek il-ħidma ta' niesu. Iridna li nkunu produttivi u b'ċerta produttività, b'ċerta frott illi jibqa'. Mhux frott illi qal ftit u ma nafux sar. Ma Ġesu qal frott illi jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Illi nsibuh allura investit fis-sema. Eżekiel, il-profeta Eżekiel 34 vers 26 jgħid jiena nagħmel magħkom patt ta' sliem Alla qed jitkellem u neqret tbejjeb ħorox mill-art u huma jagħmlu bla biża' fid-deżert u jordu fl-imsaġar u nagħmel magħhom, nagħmel lilhom il-postijiet ta' madwar l-għolja tiegħi barka. U nniżżel ix-xita f'waqta, xita ta' barka jkun hemm. Aħna nkantaw xita ta' barka minn hawnhekk moħuda dik. Il-fatt li Alla kontinwament jiffriskana bil-barka tiegħu. Jekk maħniex ngawdu dil-barka ta' Alla, għaliex? Għax Alla nnesa il-weda tiegħu? Assolutament le. Għax aħna maħniex nobduh. Issa beħedin li Alla jagħtina l-istess kapaċità biex nobduh. Ħalli ingawdu l-milja tal-barka tiegħu. Il-milja tal-barka tiegħu. Biex jagħtina suċċess fix-xogħol li nagħmlu, fix-xogħol li nagħmlu dar, fuq il-post tax-xogħol, fil-knisja, bħala ċittadini, f'kull qasam illi aħna mmiddu idejna għalih. Fid-Deuteronomju, anzi fis-Salm li qrajna dal-għodu stess, Salm 128, imbierek kull min jibża mill-mulej, il-mulej nafu li għandu jett fuq ħajjitna, u għalla jiena mhux se nirribella, mhux se maqmaq, imma bil-ferħa irrid nirrispondi għal traġija tiegħu. Imbierek mi jibża mill-mulej u jimxi fit-traqat tiegħu għax inti tiekol mix-xogħol ta' jdejk. Ġifieri li Alla jagħtina mhux biss l-abbiltà li naħdmu ma li ngawdu wkoll mill-ħidma tagħna. Imbierek int u jaħbatlek tajjeb. U fatti jgħidlek li anke fil-familja martek u liedek ikunu bħax-xita taż-żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ara, hekk ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Nasib jiena sissa nistgħu nikkonkludu ħaġa waħda. Il-barka speċjali ta' Alla hija riservata għal uliedu, mhux biss għal uliedu, ma uliedu li jobduh. Uliedu li konsistentament jimxu fil-modijiet tiegħu. Jimxu fit-triq evanġelika. Ġakob meta ħarab minn ħuħ. Anzi, skużawni, Iżak meta kien hemm il-ġuħ fil-pajjiż. Kien hemm il-ġuħ fil-pajjiż u derlu l-mulej u qal la tinżilx l-Eġittu. Ammar fl-art li għedlek, ibqa' qrib f'dil-art u jien inkun miegħek u mbierkek. Meta darba il-barka hija marbuta, hija assoċjata mal-fatt li Alla jimmanifesta l-preżenza tiegħu lilna. Bħalma qal Ġesu lid-dixxipli miġburin fil-kamra ta' fuq fiċ-ċenaklu għalilhom jekk intom tobduni jiena u missieri niġu għandkom u namru magħkom. L-esperjenza rridu iva illi ingawdu l-esperjenza tal-komunjoni tagħna ma' Alla. Dik hija barka fiha nfisha. Imma Alla jbierek anke temporalment. Ibierek il-fatt li aħna kollha kemm aħna
għandna djar, għandna karozzi, għandna x'nilbsu, għandna x'nieklu, ma kollha l-barkiet tal-huma kontrana. Huma abbondanti. U le m'għandniex għalfejn niddejqu li l-Alla nitolbuh għal barkiet materjali. Le, Ġesu nnifsu għallimna kif nitolbu. Ħobża ta' kuljum għatina llum. Għandna bżonn affarijiet materjali biex ngħixu bihom. Għandna ġisem biex immantnuhux vera. U allura il-barka materjali Alla ħafna drabi esprimija. Fil-każ ta' Eżak pereżempju, Eżak obdieħ il-mulej, baqa' fl-art. Kien hemm laks, baqa' fl-art, il-mulej profdielu, imbagħad Eżak żara f'dik l-art u ġabar dik is-sena 100 darba iżjed li hija wiċċ qawwi ħafna li tiġbor 100 darba iżjed abbondanza tremenda. U l-mulej birku. U r-raġel kiber u baqa' sejr quddiem u baqa' jikber sakemm kiber bil-wis sar bniedem potenti fuq l-art. Eżak. Li saħansita Abimelek tal-Filistin mar iżuru u jagħmel trattat miegħu il għaliex tant kien sar qawwi. Għandna każ ieħor però dwar raġel illi x'nafu dwaru ftit li xejn. Jissemma biss fil-ktieb ta' l-ewwel Kroniki. L-ewwel Kroniki l-ewwel 9 kapitli tiegħu tafu x'fihom ismijiet biss. Infatti, min jgħid li tajbin biss biex tażel xi isem għal tifel jew tifla li ħajkollok. Ismijiet biss minn Adam, u dejjem isemmi l-ismijiet. Għamilha l-awtur il għaliex rid jiġbor summary tal-istorja dinjija. U għamilha bil-permezz ta' ġenealoġija. Però kultant kien jagħti xi kumment, dar-raġel għamel hekk, jew dar-raġel għamel hekk. Ġabez jissemma f'kapitlu 4 tal-ewwel Kroniki. Isimgħu x'jgħid. Fuq dan Ġabez, vers 10. U Ġabez apparentament kellu ħajtu diffiċli għaliex anke ommu semmitu Ġabez għaliex qalet għaliex u littu bluġieħ. Ġifieri mill-bidu nasab jien kellu bidu daqsxejn żgangat dan ir-raġel. U Ġabez, meta kiber ovvjament, sejjaħ lill-Alla ta' Iżrael. Dali Alla fit-talb. U qallu, li konta bil-ħaqd berikni. Ma nafu xejn dwar dan raġel. Nafu sempliċement dit-talba ta' sentenza waħda. Li konta bil-ħaqd berikni u twessa trufarti u tkun idek miegħi u tħarisni mill-ħsara u ma taħqarnix. Talba eccellenti. Ġabez li probabbilment kien għaddej minn ħajja diffiċli. Allu għatini l-prosperità, taħqarnix, tina ħajja normali, tina ħajja ta' kwiet, tranquilla, li ingawdi l-xirka miegħek. U Alla taħdak li talab jgħidilna. Alla taħdak li talab. Huwa tajjeb li aħna nitolbu għal barka tal-Alla, anke barka materjali. Imma barka spirituali mbagħad hija wis ola u wis iktar eccellenti. Wis aktar indispensabbli għaliex kif konna nbagħtu l-ġuħ forsi b'xi mod jew ngħaddu. Imma raġunaw miegħek kapaċi ngħaddu mingħajr il-kelma tal-Alla. Hija l-ħobs għarruħna. Bija rridu mantnu l-istess eżistenza tagħna. Bir-raġun David f'Salm 32 jgħid imbierek minn ħtijietu huma maħfura. U kien jaf x'inhu jgħid għaliex David kien mitneb, kien jaf li hu mitneb. U kien jaf li hu mitneb. Żbalja blikraħ. Kemm il-darba matul ħajtu. Imma u jaf li skont il-miżerikordja, skont il-ħnina ta' Alla jberikna bil-maħfra tiegħu. U għaketet kemm huwa imbierek minn għandu ħtietu maħfura, minn dnubu huwa mistur. Imbierek il-bniedem li l-mulej ma jgħoddu l-ebda ħtija. U li fl-ispirtu tiegħu m'hemm l-ebda Għaliex il-mulej ma jgħoddinniex il-ħtija tagħna fil-kont tagħna, għaliex il-ħtija tagħna ħada Ġesu fuq is-salib. Il-dnub tagħna huwa msammar mas-salib. U allura Alla kapaċi u iva jaħfer il-dawk li jirkorru għandu permezz ta' Ġesu Kristu. Din il-barka bażika
li Alla jibda biex jaħfrinna. Alla jibda biex jaħfrinna, ma mispiċċax hemm. Alla ikompli għanina, Salm 65 vers 4 jidinna, imbierek il-bniedem li inti tażel. Mux kulħadd huwa Alla, vera wla. Ma imbierek il-bniedem li inti tażel u tresqu lejk biex jammar fil-btieħi tiegħek, aħna bat nixbaw bil-ġid tad-dar tiegħek, bil-qdusija tat-tempju tiegħek. Dawn in-nies, David u sħab, kienu jafu li Alla għażilhom. Musa għalilhom, Alla ma għażilkomx għax intom kontu aħjar jew ikbar minn popli oħra. Alla għażilkom għax ħobbkom. U rrid iżomm il-patt li għamel ma' Abraham, Iżak u Ġakob. Alla għandu dritt li jagħżel lil min ibierek barka sopra abbondanti. Iberikna bil-maħfra, iberikna billi irressaqna lejh, ħalli ngawdu x-xirka miegħu. Dik il-mixja fil-qdusija miegħu. Salm 94 ikompli jgħidilna fiex tikkonsisti din il-barka tal-Alla. 94 vers 12, imbierek il-bniedem inti twiddeb mulej u tagħmlu l-liġi tiegħek. Kull meta tiġina xi ħaġa żvantaġġjuża isa waqt id-dinja, ma nix noħdu hekk laħwa. Ġesu qal xara waħda minn raskom ma taqax minn għarrida. Alla jaf kif qed titratta magħna b'mod personali, b'mod intimu, skont l-erf il-limitabbli tiegħu. U hawnhekk qed jgħid illi kemm huwa mbierek il-bniedem li inti twidbu. Illi ma tħallihx jafeċ, ma tħallihx jersaq lejn il-preċipizzju għat-telfin etern tiegħu. Mela kapaċi wkoll juża s-sawt għal ġid tagħna biex nixxierk fil-qdusija tiegħu. Dak huwa l-bniedem imbierek. Il-bniedem imbierek huwa ġobb illi Alla għaksu, mardu, telfu anke l-barkit materjali tiegħu biex jaraf illi Alla fuq kollox. Ġobb kellu bżonn, Ġobb fl-aħħar qal jiena tkellimt tal-blaħ li kont, tkellimt dwar affajt li ma nfhimhomx. Imissa npoġġi xoftejja mat-trapp tal-art. U ħalli l-Alla jgħallimni. U Ġobb kellu bżonna dik il-lezzjoni. Kien imwiddeb minn Alla. Ġifieri ejjew ma nibżawx il-modijiet tal-Alla kapaċi jkunu jibsa. Anke jekk il-biki jibqa' lejl nafu li l-ferħ jiġi filgħodu. Il-ferħ jiġi filgħodu. Alla hija taħares it-tmiem ta' kollox. ċoħe, illi aħna nsiru konformi, nsiru nixbħu ixbija ta' Ibnu Ġesu. Għax dik għal-għola barka. Dik għal-għola barka. Illi aħna nkunu ikkonformati ma' Sidna Ġesu Kristu. Psalm 112 kompli jispjega x'inhi l-barka tal-Alla. Faħru l-mulej, imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej u jitaxa ħafna fil-kmandamenti tiegħu. Għandek test sempliċi hawnhekk. Kemm tista' tgħid li nefsek imbierek? Kemm tieħu pjaċir bil-kmandamenti tiegħu? Kemm tieħu pjaċir bihom? Kemm tieħu pjaċir bihom? Tarhom bħala irbit, bħala xkiel, bħala ostaklu għal ħajt ma nistax nagħmel hekk, ma nistax nagħmel hekk, ma nistax nagħmel hekk. Le, kmandamenti tal-Alla huma l-gwida tiegħu għal ħajjitna. Tawhomna l-ġid tagħna. Tawhomna biex ma nitkissrux. Tawhomna biex immantnu dik ix-xirka tagħna miegħu. Speċjalment fit-Testament il-ġdid Ġesu jiddeskrivi l-bniedem imbierek, vera, fil-bidu tal-priedka tiegħu fuq il-muntanja Mattew 5. Imberkin il-foqra fl-ispirtu. Imberkin dak li għandhom qalbhom sewda minħabba l-inġustizzja, imberkin il-manswiet, imberkin dawk li jġibu slim. Ġesu qed jiddeskrivi l-karattru Kristjan. Dan huwa t-tip ta' persuna li Alla għandu b-bissima tiegħu fuq. Dan huwa t-tip ta' bniedem li Alla kapaċi jipproduċi bil-grazza tiegħu. Ġesu jseħħlu imbierek. Imma anke matul il-Vanġeli insibu kemm il-darba il-Ġesu jippronunzja barkiet. Kemm il-darba? Aktar forsi milli timmaġinaw. Meta Ġwan il-Battista bagħat jgħidu għax Ġwan pretenda forsi li jħelsu mill-ħabs kien fil-ħabs. Għax priedka fedelment, ġifieri, inti nxtaħed il-ħabs. U Ġesu ma kienx Ġwanni kien ippritkaħ bħala dak li ġej biex jagħmed bl-Ispiritu Santu u bin-nar, bil-ġudizzju, u Ġesu ma kienx qed jiġġudika. Anzi qed jagħmel emel taħnina, jfejja, min ism il-mewt, l-brużi, l-om, jattorox.
U Ġwan għallu inti dak li kellek tiġija u nistennew ieħor. Fixka xi ftit forsi. U Ġesu fl-aħħar jgħid il-messaġġiera tiegħu jgħidilhom imbierek kull min ma jitfixkilx minħabba fiha. Nodu attenti hawnhekk. Meta l-mulej poġġina dana mal-ħajt u nħossu daqsxejn l-afsa taċ-ċirkostanzi. Ma naħsbux li Alla nsiena, abbandunana, telaqna, jew għar minnek ma jafx x'inhu jagħmel. Ġesu qal żommu mantnu l-fiduċja tagħkom fija. Ġwann il-Battista fil-ħabs qallu titfixkilx minħabba fija ħasra, titfixkilx. U Ġesu qed jgħid l-istess ħaġa lilna l-koll. Għaddej minn diżappunti, għaddej minn frustrazzjonijiet, imbierek dak li ma jitfixkilx minħabba fija. Il-modijiet tal-providenza tal-Alla huma misterjużi wisq. Ma nistgħux nifhmu kif u Alla jitratta ma dak mod. Jekk mistur ta' fiduċja f'Alla. U dik il-fiduċja li tibda biex tabilħaq aħna mbagħad nirċievu il-barka tiegħu. Mattew 13 vers 16. Ġesu jgħid imberkina għajnejkom għax jaraw u widnejkom għax jisimgħu l-tixjikli tiegħu. Mhux kulħadd jisma' l-kelma tal-Alla. Jisimgħu bil-widna iva, ma tħalli ebda effett. Ma jemnuwiex. Jarmuha minnhom. U Ġesu jgħidu fuq imberkinu ma għajnejkom għax jaraw u widnejkom għax tisimgħu. Allura jiena ma nistax niftaħha, ma nistax ngħid kemm jiena kont intelligenti li konvertejt u għaraft li Ġesu għal-Messija. Le! Anke lil Pietru qallu, meta Pietru qallu inti l-Messija bin Alla ħaj. Ġesu immedjatament jgħidu mbierek inti xmun barġona għax mhux il-laħam quddiem għarfek dan. Ma missielu fis-smawiet. Kienet barka minn għand Alla li Pietru għaraf minu Ġesu ta' Nazaret. U għal-mitluk tal-Alla, l-unzjonat tal-Alla. Ġesu jkompli jgħidilna min huwa ta' bilħaq imbierek. Darba qed jipprietka u kien qed jgħallem u kien hemm mara qabżet fin-nofs. Ma nafx. Qabżitu fin-nofs. U din il-mara rafet leħna u għalt l-imbierek il-ġuf li ġabek u s-sider li rdajt. Kemm imbierka ommok li għanda lilek bħala bina u kapaċi tgħallemek. Dik li kienet li tfisser. Ġesu għalila, iva, imma aktar imberkin dawk li semgħu l-kelma tal-Alla u jħarsuha. Kull darba, l-istess idejat, l-istess verità bażika li għallem Mosè, jekk tisimgħu il-kelma tal-mulej. Jekk tobduha, iva, int tkun ta' bilħaq imberkin. Ġesu kellu rabta fiżika ma' ommu maħutu, kellu familja tiegħu. Imma qal, law aħjar minn hekk, il-barka tal-Alla tistrih fuq dawk li jisimgħu. Kelmtu u iħarsuha. Luqa 12 vers 37. Ġesu wkoll meta beda jfissa li d-disċipli kellu bżonn imur lura l-esmewiet u mbagħad jerġa' jiġi fl-aħħar jum biex jagħmel il-ħaq. U kull darba jgħidilhom illi torqdux, ibqa' fuq l-allert, ibqgħu fidili, ibqgħu għassu, inviġilaw. Tieħdu xejn for granted qed jgħidilhom. Imberkin dawk il-qaddejja li xħin jiġi sidhom, isibhom jissru. Jew isibhom jinviġilaw aħjar, isibhom qassa, mhux raqdin. Imberkin. Kull ġurnata li tgħaddi jgħaddilek minn rasek li Ġesu rieġa' ġej. Jekk le, għax kif jista' kont titlob tiġi saltnatek mingħajr dik il-mistennija u mingħajr dik l-antiċipazzjoni li Ġesu rieġa' ġej. Jekk Ġesu rieġa' ġej u ma nafux meta, allura jiena rrid inkun fidil. U Ġesu qal imbierek dak il-qaddejja illi meta jiġi sidhom isibhom fuq xogħolhom. Mhux allargati, mhux irresponsabbli, mhux mitluqin. Ġesu wkoll meta kellem lid-disċipli fiċ-ċenaklu u kien għadu kif ħasslilhom riġlihom qatt ta' umiltà, ta' qadi, ma għadx jfittax il-grad. Ġesu qabad ħalli l-inizjattiva ħasslilhom riġlihom
u mbagħad finalment jgħidilhom jekk intom tafu dal-ħwejjeġ. Rajtu x'għamiltilkom, ħallejtilkom eżempju issa. Biex bħalma għamiltilkom jien tagħmlu intom ukoll lil xulxin. Jekk intom tafu dal-ħwejjeġ, imberkin intom jekk tagħmluhom. Iżda l-Bibja dejjem tajt l-istess ħaġa b'modi differenti, f'sitwazzjoni differenti, state differenti, dejjem l-istess ħaġa. Il-barka tagħna ta' bnedmin li ma xejn li f'trapp u rmiet. Tinsab biss frabta ħajja u vitali mal-ħalliq tagħna. Permezz tas-Salvatur li huwa tagħna bil-grazzja tiegħu. Għax Ġesu huwa l-medjatur tal-barka. Il-barka tagħna taslinna permezz ta' Ġesu Kristu. Dinha nemmina b'qalbi kolli, b'qalbi kollha. Alla ma ibirek b'mod ġenerali l-ħolqien, l-annimali, ir-raba, jibgħat ix-xita, imma l-barka speċjali tiegħu, il-barka li allura iddum għall-eternità. Mhux tispiċċa mal-mewt, ma ddum għall-eternità. Dik il-barka Ġesu jagħtina. Ġesu iwassalilna mingħand il-missier. Għandna l-Pietru fil-bidu tal-atti, Atti 3 vers 26, għati kallim il-Lut wara li kien fejja raġel matub. U jispiċċa biex jgħidilhom, għalikom l-ewwel, Alla qajjem l-ibnu Ġesu. U batu biex iberikkom u jdawwar lil kull wieħed minnkom il-ħażen tiegħu. Dik kienet il-missjoni ta' Ġesu. Illi jaħlisna mill-ħażen tagħna u jberikna. Pietru qed jgħid Alla batu biex iberikkom. Biex iniżżel il-barka tas-sema dik il-viżjoni li ra Ġakob meta kien rieqed bi-plata bħala l-imħadda tiegħu u ra f'dil ħolma sellum jew taraġ. Tajjeb, u l-anġli talla telejnu nażlin fuq. Ġesu huwa dak li jikkomunika li jaqgħad is-sema mal-art, l-art mas-sema. Natalja għallu, intom għattaraw ħwejġ akbar minn dawn. Għattaraw l-anġli talla telejnu nażlin fuq bin il-bniedem. Ġesu huwa s-sellum u għattaraġ. Illi bil barkit talla jitilaw jinżlu. Alla batu biex iberikkom. Aktar minn hekk. Pawlu meta immedita fuq il-relazzjoni tagħna mal-Alla. Efesin 1 vers 3 jgħid imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Li berikna fi Kristu Ġesu b'kull barka spiritwali fl-imkien ta' smewiet. Alla tgħid huwa l-imbierek u allura għandna natuh il-ġieħ u l-unur u l-glorja u s-sabħ u t-tifħir tagħna. Għax huwa Alla l-imbierek. Imma li berikna b'kull barka, ma kif berikna? Fi Kristu Ġesu. Dawk li huma fl-għaqda ma' Kristu Ġesu bil-fidi. Għax hemmnu l-istorja dwaru kif inhi fl-Iskrittura. Illi niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin huwa s-salvazzjoni tagħna, kien ikkundannat minn Pilatu, salbuh, miet u difnu u wara 3 ijiem reġa' qam minn bell-imwiet. Min jagħmel din l-istorja? Pawlu jgħid illi Alla jbieku b'kull barka spiritwali. Mhux ftit, mhux ħafna, b'kull barka. Alla tagħna dal-barkiet il-maħfra, l-fidwa, il-ħajja eterna u għad jagħtina wisq aktar. Qed nistennew il-fidwa ta' ġisimna. Il-ġisem li għadu jfixkilna, għadu dajef, se jkrolla fil-mewt, kwistjoni ta' snin. Imma Alla għad jipperfezzjonana. Tinnotaw il-Vanġelu ta' Luqa kemm jagħlaq sabiħ. Eċċellenti. Meta Ġesu ħadhom il-barra saħdejn Betanja lid-dixxipli wara l-qam bell-imwiet. Ħadhom il-barra saħdejn Betanja u refa' għajnejh u berikom u jberikom. Intrefa jew infiret minnhom u intrefa fis-sema. Ġesu qed iberikom, kien qed jippronunzja il-ġid illi Alla tom gratis permezz tiegħu. Kien għadu kif sofra għalihom għamin bell-imwiet, qed iberikom jinfret minnhom. U huma imuh. Wow! Finalment għarfu li dan huwa Alla li żarna f'ġisem uman. Imuh.
Kienu ilhom ma kultant jiddubitaw. Le, mal-qaw minn bellimwiet, Tumas qallu ma tara il-marka tal-MCMR. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. U d-disċipli ma kellhom ebda dubju issa illi Alla liben u għal-medjatur meħtur biex iwaslinna l-barka tal-Alla. Temm il-missjoni tiegħu, bierek id-disċipli intrafa minnhom lura fis-smewiet u huma kienu dejjem fit-tempju l-aħħar sentenza tal-Vanġelu. Kienu dejjem fit-tempju ifaħru u jbierku lil Alla. Alla jberikna biex aħna nbirkuh. Biex aħna nirrikonoxxu illi huwa s-sors etern ta' kull barka tagħna. Hekk għandu jaħdem il-Vanġelu. Jekk inti tiseħ evanġeliku, jekk inti tiseħ Kristjan, ifisser li inti qed tirrispondi għal din l-inizjattiva tal-Alla. Taraf li Alla huwa dak li jbierek kif bil-maħfra, billi jilliberana mill-ħakma ta' dnub, vera, qarribna leħ. Mela, Alla jbierek il-bniedem jbierek il-Alla, fis-sens li jfaħru, iroddu ħajr, għax nirrealizzaw illi kull barka li għandna ġejja minn għandu. U allura l-barka ta' Alla tqanqal minn qalbna dak it-tifħir bħalma jgħid f'Salm 145. Irrid nollik o Alla tiegħi, Sultan tiegħi. U nbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum nbierek, kuljum. Għaddik hija l-eżistenza tagħna, għalhekk aħna magħmulin. Alla ma minix għallina nfusna. Aħna n-naċ tal-mera tiegħu. Palmejt David f'Salmi uħor, mux li l-namulaj, mux li ma lilek għati glorja. Lilek nagħtu glorja. Kull jum imbirek u kun faħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Anke għandna ħanejdu il-climax tal-meta bniedem jifhem, jirrealizza il-qagħda tiegħu illi widneħ semaw, qalbu infetħet għal-Vanġelu, tam kolla l-barkit talla. Għalina. Ekk illi meta Alla ħareġ lil-Lut mill-Eġittu. U tafu li kellhom sistema ta' assisin biex joffru sakrifiċċji. Pero l-assassin mux bis kienu joffru sakrifiċi, kienu jgħalmu, imma parti speċjali ta' xogħol tagħhom tafu x'kien li jbierku lin-nies. Fit-tip ta' Numri, kapitlu 6, vers 20. Il-mulej kellem il-Mosè għallu, kellem il-Arun u l-Uliedu, l-assassin ġifieri. Għajdilhom, hekk għandkom tbierku lill-Uliet Iżrael. Alla qed jgħidilhom kif għandhom ibierku lill-poplu. Għajdulhom hekk. Ibierek hekk il-mulej u jħarsek u jħenna għalik. Jerfa' l-mulej u txufuqek u jagħtik islem. Aħna l-bnedmin imbierku lil ħaddieħor jew lil xulxin billi nitolbu l-barka tal-Alla jien minn innifsi ma għandix intik. Imma nitlob il-barka tal-Alla fuqek. U notaw barka tripla Alla Trinità, hemm dak il-ħjiel. Ma toħroġ ċara, hemm dak il-ħjiel. Barka tripla il-mulej jipproteġina, jagħtina l-ħnina tiegħu, iżommna fis-sliem tiegħu. Xi trid iżjed? Din hija l-beatitudni vera u jqedu ismi fuq Uliet Iżrael u jien imberikhom. Il-barka tal-Alla finalment tfisser illi l-isem tal-Alla jkun fuqek. Alla u assoċjat miegħek. Meta Jessu qal għamduha fl-isem tal-missieru tal-Ibn tal-Ispiritu. Ifisser li aħna nappartinu għal Alla. Aħna r-riċevituri, reċipjenti tal-ħnina tiegħu, ta' kull barka tiegħu. Jiena l-mistoqsija li għandi għalik hija waħda sempliċi. Qed tesperjenza din barka tal-Alla. Hija tesperjenza. Taf xi ġifieri li tgħix fil-barka tal-Alla. Imbierek ir-raġel li għafta fil-mulej. U li l-mulej huwa t-tama tiegħu. Ġeremija
17, vers 7. Min hemm iridu nibdew. Illi aħna nafdaw falla. Alla indaħal f'din l-istorja tagħna, indaħal deċiżivament bil-miġġa ta' ibnu. Ibnu ġab is-saltna talla, bdija, inawgura. Tinsab fis-salta talla. Imbierek ir-raġel li jafda fil-mulej. Ir-rikorrejt għan Ġesu Kristu morta għandu għal-maħfra. Dik il-kwistjoni kollha. Imbierek ir-raġel li jafda fil-mulej u li jagħmel il-mulej it-tama tiegħu għax ikun bħal siġra mħawla ħdejn l-ilma. U li tifrex ir-ruqa ħdejn xmara u ma tibżax ma tiġi sħana u jibqa' aħdar il-wara tagħha u ma tinkeċċ f'sena ta' qaċċ u lanqas tieqaf tagħmel il-frott. Stampa sabiħa tal-bniedem imbierek minn Alla huwa siġra imħawwel mal-xmara illi hija produttiva. Illi l-ħajja tiegħek hija bis-sens. Illi int qed twettaq lan illi għalih Alla ħatrek għal innifsu. Jalla ħadd minna, ħadd, ebda wieħed hawnhekk. Ma nissodisfaw ruħna binqas minn hekk. Irrid il-barka tal-Alla jiena, irrida aktar minn kollox. Ġakob meta sara mal-anġlu matul il-lejl u l-anġlu qallu ħallini għax wasal biex jisbaħ u Ġakob qallu ma nħallikx qabel ma tberikni. Kien jaf fiex tikkonsisti l-ħajja. Ġesu qal li l-ħajja ma tikkonsistix f'kemm bniedem għandu possedimenti u beni u proprjetà u flus. Mhux f'hekk tikkonsisti l-ħajja. Ġakob qallu ma nħallikx titlaq qabel ma tberikni. U bierku għax tsappaplu siequ biex jibqa' jiftakar f'dik l-esperjenza. U minn Ġakob semmih Iżrael għax inti ġġilit Malla u rbaħtlu. Meta Alla jħallina nirbħulu, meta aħna irridu bil-forza nixtiequha dil-barka tiegħu, għax altrimenti kien ikun aħjar illi dak il-bniedem ma jkun twieled qatt. Kif ma nagħmilx il-barka tal-Alla, kien ikun aħjar kif Ġesu qal dwar Ġuda l-Iskarjota, kien ikun aħjar dak il-bniedem ma twieled qatt. Tikkuntentawx ruħkom qabel ma attwalment persważjoni u skont il-verità tajdu jien imbierek minn mulej u rrid li ngħix dik il-barka tiegħu. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved